Malta tagħna l-koll, dan huwa l-slogan tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu illi ġej. Slogan li tħabbar waqt programm speċjali f'nofs il-lejl. Mat-tokki ta' nofs il-lejl bejn il-ħadd u t-tnejn, il-Partit Laburista nida uffiċjalment il-kampanja elettorali tiegħu għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu illi ġej. Tnedija li saret waqt programm speċjali li xandar fuq l-istazzjon televiżiv One u li matulu tħabbar l-slogan elettorali Malta tagħna l-koll, slogan li l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li ħoss f'qalbu. Dinja lajta ta' poplu maqut għal Joseph Muscat għaliex pajjiżna mhuwiex tal-politiċi jew ta' xi klikka, iżda huwa ta' kulħadd. Determinati illi pajjiżna jerġa' jingħata lura lill-poplu tiegħu, jittieħed mill-klikek illi ħakmuh u jingħata lura lill-poplu kollu kemm hu. Joseph Muscat qal li Malta kisbet l-aħjar riżultati meta kienet pajjiż maqut u fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin il-Partit Laburista se jkun qiegħed imexxi kampanja pożittiva li tgħaqqad u mhux li tifret. Joseph Muscat qal li l-messaġġ tal-Partit Laburista lil dawk li mhumiex se jagħtuh l-appoġġ tagħhom huwa ċar, għalkemm ma taqblux magħna tistgħu taħdmu magħna. Fl-istess ħin il-Partit Laburista sema l-messaġġ kemm ta' dawk li ma tawx l-appoġġ tagħhom 5 snin ilu u wkoll ta' dawk li ma vvutawx fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fimna dal-messaġġ u nbdilna qal il-mexxej Laburista u fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin nirresqu l-proposti pożittivi tagħna. Għal dawn in-nies ukoll il-Partit Laburista għandu messaġġ ċar. Ejjew magħna, ejjew inbidlu pajjiżna issa flimkien, għax pajjiżna huwa tagħna l-koll. Joseph Muscat sellem u awgura lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi u qal li għalkemm se jkun hemm mumenti fejn huma tnejn mhumiex se jaqblu b'qawwa, awgura li l-kampanja elettorali tkun waħda li tirrispetta l-għaqda tal-familji u ta' pajjiżna. L-antana hija li ħammexxu l-qudiem kampanja pożittiva bbażata fuq il-bżonn ta' bidla fid-direzzjoni u bbażata fuq il-bżonn ta' għaqda. L-għajta tal-Partit Laburista d-9 ta' Marzu hija waħda tal-poplu kollu. Hija għajta mhux ta' partit imma ta' poplu li Malta hija tagħna l-koll. Joseph Muscat ħeġġeġ lil Maltin u lil Lawċin biex jinaqdu miegħu għal masrelli ta' 2 filgħaxija fil-Valletta Waterfront u għal mass meeting ta' nhar il-Ħadd li ġej fil-Gżira Awċija li se turi wkoll ir-rida tagħha favur bidla fid-direzzjoni. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat iffirma billboard bl-għajta Malta tagħna l-koll fuqu. Preżenti għat-tnedija tal-kampanja elettorali kien hemm ukoll fost l-oħrajn iż-żewġ deputati mexxejja Laburisti Lewis Grech u Tony Abela flimkien ma' mart il-mexxej Laburista Michelle Muscat.